Insellmulkom u nilqgħukom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Il-prefissi u s-suffissi. Min jaf kemm il-darba smajna bihom meta konna fuq il-bank tal-iskola. Għal min nesihom, il-prefissi huma elementi lingwistiċi miżjuda fil-bidu ta' kelma, waqt li s-suffissi huma miżjuda ftar fil-kelma biex jagħtu tifsiriet partikolari. Jekk pereżempju nieħdu l-prefissi anti jew sotto fil-kliem antiklerikali jew sotto kumitat, wieħed jinduna li l-prefiss anti qed jagħti t-tifsira ta' oppost. F'dan każ, xi ħadd li huwa kontra l-Knisja. Waqt li l-prefiss sotto jagħti l-idea ta' xi ħaġa li tinsab taħt. F'dan każ, xi kumitat pereżempju sekondarju. Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar l-etimoloġija ta' żewġ kelmiet li darba għandhom suffiss fuq wara tal-kelma. Dawn huma libertinaġġ u faqaġni. Jekk infellu ftit il-kelma libertinaġġ, nirrealizzaw li għandna l-idea prinċipali ta' libertà. U magħha żdied is-suffiss aġġ li jġor miegħu tifsira partikolari. Il-kelma libertà bis-sinonimu tagħha ħelsien tfakkarna fl-idea ta' xi ħadd li jkun ħieles minn xi rbit. Ngħidu aħna ma jkollux sikkaturi fir-relazzjoni matrimonjali tiegħu. Il-libertà għandha tfakkarna wkoll fl-indipendenza li pajjiżna rċieva meta l-ewwel darba fl-istorja tiegħu inħeles mill-madmat tal-barrani u beda jiggverna lilu nnifsu. Il-libertà tista' tfakkarna wkoll fil-libertà tal-espressjoni jew fil-libertà tal-kelma, fejn wieħed ikun jista' jesprimi ruħu mingħajr ebda xkil jew biża' li jiġi ċensurat jew mitfuħ il-ħabs għal dak li jkun qal. Tlaqna naraw ftit u nisimgħu lil Raffaello Bezzina jkellimna aktar dwar din il-kelma. Libertinaġġ għandha storja verament interessanti u hija eżempju ta' kif kelma tista' tbiddel it-tifsira tagħha, is-semantika tagħha tul iż-żmien blanka xi kultant qatt ma nifhmu għalfejn. U fil-fatt biex nifhmu daqsxejn l-etimoloġija u t-tifsira ta' libertinaġġ iridu mmorru lura l-Latin għall-kelma libertinus. Libertinus xi tfisser? Libertinus tfisser meħlus. U meħlus minn xiex? Meħlus mill-iskjavitu. Libertinus kien il-bniedem meħlus mill-iskjavitu. U ovvjament kellha konnotazzjoni sbieħla, ġifieri kienet tevoka hija xi ħaġa sabiħa. Libertinus kienet tintuża b'referenza għal xi ħadd kif għandna li kien meħlus liberat mill-iskjavitu. Interessanti mbagħad illi b'xi mod jew ieħor daħlet fil-Franċiż fis-seklu 17 qisu u fil-Franċiż għall-bidu kellha din it-tifsira kienet tirreferi għal xi skjaf jew xi ħadd li ġie meħlus mill-iskjavitu, imma mbagħad qisha ħadet tifsira aktar miftuħa saret tirreferi għal xi ħadd illi kapaċi jaħseb moħħu, xi ħadd illi kapaċi għandu ħsieb indipendenti xaħat li forsi ma jħallix il-restrizzjonijiet reliġjużi jew soċjali xekluh imma kapaċi jaħseb b'mod indipendenti, b'mod ħieles, b'mod liberu. Fil-fatt kienet tintuża ħafna b'referenza għal filosofi u l-kittieba ta' żmien l-Illuminizmu. Ġifieri anke hawnhekk ninnotaw li kellha konnotazzjonijiet pjuttost sbieħ. Imma mbagħad fis-seklu 18 għal xi raġuni fi Franza it-tifsira komplet tiżviluppa u ħadet xejriet aktar immorali. Ġifieri t-tifsira issa ħadet toma daqsxejn iktar negattiva mela minn xi ħadd illi kapaċi jaħseb moħħu, xi ħadd illi kapaċi huwa indipendenti fil-ħsibijiet tiegħu, issa saret tfisser xi ħadd illi huwa liberu għal kollox anke fil-ġibdiet tal-ġisem, ġifieri fil-ġibda sesswali, fil-pjaċiri tal-ġisem. Konnotazzjoni tista' saru aktar sesswali, ġifieri dak li jkun huwa xalatur illi ħajkollu ħafna avventura żienja u għalhekk issa jissejjaħ qed ikollu libertin, sar libertin, minn fejn ġejja proprju libertinaġġ. Fil-Malti qisu dan is-sens li daħal huwa sens mhux daqstant pożittiv u huwa sens illi nużawh b'referenza għal xi ħadd għal xi xalatur, għal xi ħadd illi igawdi anke f'dak li għandu x'jaqsam il-ġibdiet fiżiċi. Interessanti wkoll li fil-Malti imma adattajniha u nużaw ukoll f'sens metaforiku bħal meta ngħidu kien hemm burdell jew kien hemm kaos sħiħ, kien hemm ġen sħiħ, eżempju li sirt fuq l-internet Illum qed ngħixu fl-estrem ieħor hawn libertinaġġ assolut, kulħadd jagħmel li jrid
u r-riżultati qed jitkellmu waħedhom. Huwa sens metaforiku biex nuru li jisma' li llum il-ġurnata għaw ġen sħiħ ovvjament fil-perċezzjoni ta' dak ta' min qed jitkellem f'dan il-każ. Ġifieri fil-libertinaġġ illum il-ġurnata m'għandix konnotazzjoni daqstant sbieħ u fil-Malti nużawha ta' spiss anke fid-diskors ta' bejnietna. Biex nagħlaq issa ngħid kelma fuq is-suffiss aġġ, mela jekk aħna naqsmu l-kelma morfoloġikament nindunaw li għandek il-zokk libertin, libertà, libertin u mbagħad għandek is-suffiss aġġ. Huwa suffiss li nsibuh fil-Malti f'ħafna kliem ieħor, huwa suffiss li nsibuh fil-Franċiż ġej mill-Latin, ma nsibuh fil-Franċiż, fit-Taljan, fl-Ispanjol fost lingwi oħra. U fil-Malti hemm jisom żewġ gruppi ewlenin ta' kliem li jieħu dan is-suffiss. Hemm kliem illi jiddenota xi tip ta' azzjoni jew xi tip ta' nġiba bħal pereżempju riċiklaġġ jew tatwaġġ jew salvataġġ. U mbagħad hemm kliem daqs iktar tekniku li juri xi tip ta' kwantità, xi tip ta' kejl, bħal pereżempju dożaġġ jew kilometraġġ jew persentaġġ. U aktar xilli ikonna niklassifikaw il-kelma libertinaġġ iktar taqa' mal-ewwel tip. Ġifieri għandek imġiba u xi tip ta' mġiba, xi tip ta' riżultat ta' azzjoni li tkun mhux daqstant pożittiva fil-Malti. Fit-tieni parti tal-programm se nsemmu wkoll kelma oħra li tieħu suffiss fuq wara tal-kelma. Din id-darba Amy Borch se tkellimna dwar il-kelma faqaġni. Kelma pjuttost riċenti fuq fomm iż-żgħażagħ li dieħla bil-mod il-mod fil-lingwa tagħna. Simili bħal libertinaġġ u l-kliem li semmew, il-kelma faqaġni hija magħmula mill-idea bażika faqa' u s-suffiss aġni fuq wara. Kliem simili li nistgħu nsemmu huma tustaġni, guffaġni, traskuraġni, indaġni u fittaġni li l-koll jispiċċaw bl-istess suffiss. Fil-kelma faqaġni però insibu xi ħaġa ħarira differenti għaliex il-kelma faqa' ħadniha mill-Arbi u magħha ġie memus id-demb aġni meħud mir-Rumanz. Jekk il-kelma faqaġni għedna li bdiet dieħla bil-mod il-mod fil-lingwa, mhux l-istess nistgħu ngħidu għall-kelma faqa'. Dil-kelma stabbilit ruħha sew fil-vokabularju Malti. Tisma' spiss lil min jgħid x'libsa faqa' xtrajt jew x'qata' xar faqa' għandek. Donnu bija irridu nfissru li dak li jkun qed jifqa' kullimkien u jitfi lil min ikun madwaru. Popolari wkoll il-verbi faqa' jew faqqa'. Tista' tifqa' żaqqek b'ħafna ilma jew birra qabel jiġi l-ikel. Tista' tifqa' qiegħ ta' barmil jew ta' siġġu jekk tapplika ħafna piż fuqhom. Tista' tifqa' bużżieqa b'xi stikka denta jew labra jekk tniggiżha. B'mod metaforiku, tisma' wkoll il min jgħid li fl-aħħar il-bużżieqa nfaqat. Jiġifieri dik il-ħaġa li tkun ilek takkumula tispiċċa tintilef u tiġi fix-xejn. Fl-isport, dal-verb ukoll huwa popolari. Fil-biljard tista' tifqa', jiġifieri tilab l-ewwel kolb fuq il-boċċi magħluqin u tiftaħ il-boċċi għall-apert. Tintuża wkoll f'dan l-isport meta plejer ikollu tendenza li jilab b'saħħtu minflok b'mod meqjus. Anke fil-futbol tista' tifqa' xutt, jiġifieri tagħti xutt b'saħħtu ħafna. Tifsira oħra popolari anke mal-istudenti fil-ground tal-iskola hija lajta ta' f'għajnihom. Jiġifieri li tim ikun rebaħ lill-avversarju bi skor kbir. Tlaq nissa nisimgħu lil Amy Borch, tkellimna fuq in-neoloġiżmu faqaġni. Tinsewx, lingwa ħajja hija lingwa li tinbidel kuljum. Għal-bidu, sakemm tindara, kelma jaf toffri ftit reżistenza. Imma kif tindara, issib posta mal-bqija tal-vokabularju Malti u tkompli tarrikkixxi lill-lingwa. Illum nixtieq inkellimkom dwar kelma li sorpriża li ħadd għadu ma ndirizza fuq dal-programm sissa. Dan għaliex kelma bomba bis-sens tal-life, tal-bliħ, jew kif ngħidu faqa'. Propjament nixtieq nitkellem fuq il-kelma faqaġni, imma ma nistax nitlaq niġri qabel nibda nimxi, ma nistax niddiskuti faqaġni mingħajr ma qabel ngħid kelmtejn fuq il-kelma faqa'. Nom mill-Arbi li ħareġ mill-erq f'għajn. Issa l-kelma faqa' hija fil-fema tiegħi kelma faqa' ħafna u waħda mir-raġunijiet għal dan hi li għandha 3 tifsiriet primarji u 2 minnhom huma pjuttost kontrastanti. L-ewwel net hemm ovvjament it-tifsira bażika, jiġifieri t-tifsira tal-azzjoni meta tinfaqa' jew tisplodi xi ħaġa.
Imma mbagħad skont id-dizzjonarju Malti-Ingliż ta' Giuseppe Aquilina hemm żewġ tifsiriet oħra. L-ewwel nett il-kelma faqa tista' tfisser sfortuna. Mela pereżempju tista' tgħid ġiet faqa fuqi biex tfisser li għaddejt minn żmien ta' xorti ħażina. Dan bħal speċi ta' splużjoni metaforika mhux litterali, ġifieri din jista' jkun estensjoni metaforika tat-tifsira primarja litterali. Imma jien naħseb li jekk tkun qed titkellem maż-żgħażagħ u tgħidilhom ġiet faqa fuqi mhux se jifhmuk. Dak minħabba fit-tifsira l-oħra. Il-kelma faqa tintuża biex tirreferi għal xi ħaġa li hija tal-ifjen kwalità. Skont Aquilina, il-kelma nużawha billi ngħidu faqa ta' u x'inhom, pereżempju faqa ta' karozza jew faqa ta' ġakketta. Imma dak id-dizzjonarju ħareġ madwar 40 sena ilu issa u bħal ħafna kliem ieħor il-kelma faqa saret tintuża ftit differenti llum. M'għadniex għalfejn ngħidu faqa ta' xi ħaġa, jekk ngħidu karozza faqa jew ġakketta faqa biżżejjed. Jiġifieri l-kelma faqa minnhom saret tiffunzjona ta' aġġettiv. Aġġettiv li nużaw biex niddeskrivu xi ħaġa bl-Ingliż cool. Naħseb jiena faqa hija l-eqreb ekwivalenti li għandna fil-Malti għal dan l-aġġettiv. Mela allura għandna dil-kelma faqa li ġiet mill-arbi mijiet ta' snin ilu u mhux tal-li għadha tintuża bħalma sa frattant għadu jintuża ħafna u ħafna kliem li ġie mill-arbi, imma tal-li l-użu tagħha nbidel matul l-aħħar żewġ deċenji. Tifsira li qabel kienet marġinali u sekondarja saret nistgħu ngħidu l-iktar tifsira użata u mhux tal-li hekk tal-li l-kelma faqa f'dan is-sens tant daħlet invoga, speċjalment matul l-aħħar 20 sena li minna ħriġna kelma oħra, il-kelma faqaġni, in-nom tal-kwalità ta' xi ħaġa bis-sens jew faqa. Din il-kelma għadha tarbija fil-lessiku tagħna l-Maltin, għadha ġdida fjamanta tantu hekk li sissa qas fid-dizzjonarji ma nsibuha u fil-verità lanqas aħna ċerti kif għandna nikdbuha. Hawn min jgħidlek tiktibha mingħajr line, hawn min jgħidlek li line trid tibqa' hemm. Sempliċement iżek qed tikteb il-kelma faqa u żżid aġni wara. Issa l-fatt li ħloqna kelma b'dal mod diġà ħaġa affaxxinanti, imma isbaħ minn hekk il-fatt li faqaġni mhix każ iżolat fil-Malti. Għandna ħafna u ħafna kelmiet li huma ħlejqiet unikament Maltin li ma jeżistu fl-ebda lingwa oħra. Simili għal-kelma faqaġni għandna pereżempju l-kelma ħamallaġni, fejn qbadna kelma li ġejja mill-arbi u għaqadnija maqaġni li hu suffiss rumanz. Ħamallaġni u faqaġni huma tnejn kelmiet ibridi mela, kreaturi li joħorġu minn taħlita unikament Maltija ta' element Arbi ma' element Qalli jew Taljan. U dan lanqas jgħod biss għal kliem li jispiċċa blaġni, l-istess prinċipju japplika fost l-oħrajn għal ċertu kliem li jispiċċa għata, pereżempju l-kelma każinata. Każin mhix kelma Arbija veru, imma l-kelma każin u għata flimkien hija invenzjoni unikament tagħna l-Maltin. U jekk naħsbu ftit nistgħu ninnutaw li tliet kelmiet li semmejt, ħamallaġni, faqaġni u każinata, il-koll jagħmlu parti mid-dizzjonarju mentali taż-żgħażagħ. Dan juri li l-lingwa Maltija iva għadha f'fomm min-nies ta' kull età. X'faqaġni ta' nies aħna mela li dejjem insibu xi mod jew ieħor biex nivvintaw il-kliem u nżommu l-lingwa friska. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti ix-xemx saj